Il-Gvern permezz tas-Segretarjat Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali bħalissa taqassam weraq tal-palm lis-sajjieda biex jippreparaw għall-istaġun tant mistenni tal-lampuki. L-istaġun tal-lampuki huwa meqjus bħala wieħed tradizzjonali u huwa parti essenzjali mill-kalendarju tas-sajd f'pajjiżna. Il-weraq tal-palm jintużaw mis-sajjieda biex jibnu l-kannizzati, strutturi tradizzjonali li jintużaw biex jaqbdu dan il-ħut tant infittex fil-Kċina Maltija. Waqt żjara li għamlet is-Segretarju Parlamentari responsabbli għal xjabuġeja Sajd fl-Uffiċċju tad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura fl-Ammieri fejn qed jitqassam il-palm, l-Aġent Direttur Ġenerali Bjorn Azzopardi tenna dwar l-importanza ta' dan is-servizz b'xejn. Bi preparazzjoni għal dan l-istaġun, id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura qiegħed joffri servizz ta' palm b'xejn lil madwar 50 sajjiet full-time u part-time Malti li jistadu fir-rimjiet għall-lampuki. Sa issa, propju din il-ġimgħa, sa issa qassamna iktar minn 3000 werqa tal-palma u dan is-servizz se jkompli għaddej bl-aħlas sal-aħħar ta' din il-ġimgħa. Sajjiet li qed igawdi mis-servizz ringrazzja lill-Gvern għall-appoġġ f'dan ir-rigward. Aħna sajjieda melleħin, nitfgħu in-naħa tal-punent iċ-ċimi, noħorġu 110 mili u għadbu ma' 300 ċima. Ringrazzja lil kulħadd tal-li tina l-palm b'xejn. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd sostniet li l-inizjattiva hija parti minn katina ta' għajnuniet mogħtija mill-Gvern lis-sajjieda fil-ħidma tagħhom. Nħares il-qoddim sabiex is-sajjieda ikollhom staġun tajjeb ħafna ħalli jkomplu jipprovdulna ħut frisku lokali li jenna l-konsumaturi Maltin u Għawċin.